kemmi sabiħa l-għaqda bejn l-aħwa li jamru l-kol flimkien. Kemmi sabiħa li l-poplu talla nersqu l-kollejn xulxin. Bħal żejt imsawwab fuq l-irjus ta' poplu mifdi u meħlus, bħal nida nizla fuq l-olji, barka nizla mis-mewit. Kemmu mażbih it-tienet ta' Ġakob, la majjar tijak Izrael, ħini min jammar fl-erejjex ta' Ġakob, Aziza darekom u lej. Kemmi sabiħa l-għaqda bejn l-aħwa li jamru l-kol flimkien. Kemmi sabiħa li l-poplu talla nersqu l-kollejn xulxin. Bħal żejt imsawwab fuq l-irjus ta' poplu mifdi u meħlus, bħal nida nizla fuq l-olji, barka nizla mis-mewit. Kemmu mażbih it-tienet ta' Ġakob, la majjar tijak Izrael, ħini min jammar fl-erejjex ta' Ġakob, Aziza darekom u lej. Kemmu mażbih it-tienet ta' Ġakob, la majjar tijak Izrael, ħini min jammar fl-erejjex ta' Ġakob, Aziza darekom u lej. Aziza darekom u lej. Aziza darekom u lej. Aziza darekom u lej.